Riċerka f'pajjiżna frott kollaborazzjoni bejn l-Università ta' Malta, l-Industrija u sħab minn Sqallija waslu sabiex ikunu mibnija prototipi ta' apparat li jista' jwassal għal tnaqqis ta' 30% fil-konsum tal-ilma mid-djar f'pajjiżna. Il-professur Morris Grech mid-Dipartiment tal-Metallurġija u l-Inġinerija tal-Materjali fl-Università ta' Malta spjega kif dan il-proġett jitratta ilma maħmuġ prodott fid-djar sabiex dan ikun jista' jerġa' jintuża. Aħna biex namlu toilet flushing nużaw 24% mill-ilma nużaw ħaleb. Fil-waqt illi ilma li dej mid-doċċa, li dej mill-wash hand basins, etc. jintrema. L-ideja ta' dal-proġett huwa li dan l-ilma li ngħidulu grey water jiġi ittrattat biex nużaw propju għal toilet flushing, irrigation u affarijiet bħal dan. U dan jista' jwassal għal savings ta' household up to 30%. L-huwa ammont kbir. S'issa ġew prodotti żewġ tipi ta' prototipi, wieħed li jaħdem bir-raġġi tax-xemx filwaqt li l-ieħor jagħmel użu minn raġġi ultraviolet artifiċjali. Permezz tal-proġett b'isem Microwatts minn Interreg Italja Malta b'investiment ta' 2 miljun u nofs euro minn fondi Ewropej, l-Università ta' Malta daħlet bisħab ma' Konsilju Nazzjonali delle Riċerke, l-MCAST, l-Università ta' Catania u żewġ intrapriżi b'isem ta' Econetic u Plastika Alfa. Ir-rettur tal-Università ta' Malta, l-Professur Alfred Vella, stqar kif l-Università tħares il-qudiem sabiex tkompli żżid dawn it-tip ta' kollaborazzjonijiet mal-industrija. Il-Ministru għall-Ambjent, Tibdil fil-Klima u l-Ippjanar Aron Farrugia stqar kif l-Istat jemmen f'dawn it-tip ta' proġetti sabiex saħansitra pajjiżna jilħaq il-miri ambjentali ambizzjużi li għandu. Is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Stefan Zrinzo Azzopardi stqar kif dan il-proġett ikompli juri l-importanza li għandhom il-fondi Ewropej kemm fil-qasam ambjentali iżda wkoll f'dak ta' riċerka.